Oqgħod attent illi ma tġielx mara tibki. Għaliex Alla jgħod kull qatra ta' dmuħ tagħha. Il-mara ħarġet mill-kustilja tar-raġel. Ma ħarġitx minn saqajh biex ma jikkalpestajiex, biex ma jirfix fuqha. Ma ħarġitx minn rasu biex ma tiddominaħx, biex ma tkunx superjuri għalih. Imma ħarġet minn ftit l-isfel minn spallejh biex ikun jista' iħaddana u jipproteġija. Ħarġet minn naħħa taħdejn qalbu biex ikun jista' jħobba. Dan il-kliem mhux tiegħi u laqqas ta' xi wieħed mill-qaddisin tal-Knisja, imma hu l-kliem tat-Talmud. Il-Talmud huwa l-ktieb li jfisser il-ġrajiet tal-Iskrittura tal-Antik Testament. Il-Talmud b'din il-frażi li għadna kemm smajna jipprova jfisser, jispjega il-ħolqien ta' Eva, il-ħolqien tal-mara. U jekk dan kollu jgħod għal kull mara, jekk dan kollu jgħod għal Eva, kif jista' jkun li ma jgħodx għal kbira fost in-nisa? Kif jista' jkun li ma jgħodx għal Marija li tagħha llum qegħdin nagħmlu din is-solennità kbira meta nfakru it-tluħ tagħha fis-sema. Imma ma tluħ ta' Marija fis-sema aħna qegħdin infakru wkoll il-quċċata, il-milja tal-istorja tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Il-kol kemm aħna msejħin biex naslu fejn waslet hi. Issa aħna nafu li qed ngħixu fi żmien fejn il-figura, il-persuna tal-mara, il-femminejl qiegħed jiġi tassew mirfus, qed tiġi tassew ikkalpestata. Qed ngħixu f'dinja fejn nisimgħu biqtejl tal-mara, biqtejl tan-nisa, saħansitra minn dawk illi suppost jipproteġuhom mill-maħbubin tagħhom, minn żwieġhom jew minn eks żwieġhom. Qed ngħixu f'dinja u intom tafu aktar minni fejn il-mara ħafna drabi hija sfruttata. Hija sfruttata fuq ix-xogħol. Hija sfruttata fil-pubbliċità. Hija sfruttata fil-pornografija. Hija sfruttata b'elf mod u b'kull tejp ta' possibilità li jista' jidħol fil-moħħ mhux biss tar-raġel imma saħansitra kultant anki mill-istess nisa. Kemm nisa anki f'pajjiżna. Huma dawk li jikkoordinaw organizzazzjonijiet ta' traffikar uman anki saħansitra f'pajjiżna. In-nisa stess kultant li jsibu lil sħabhom u jibbjowhom u jużawhom u jinqdew għal misħut egoizmu, għal misħut li jeħta flus. Kemm nisa ibatu fiskiet ta' djar tagħhom bil-vjolenza domestika. U l-vjolenza mhux bil-fors tkun fiżika, mhux bil-fors ikun hemm miswat, id-daqqiet u l-kħol li jidher kultant sfortunatament anki dawn. Imma ħafna drabi jkun hemm vjolenza psikika, vjolenza morali u kultant ukoll vjolenza spirituali. Kultant anki spiritualment il-mara tista' tiġi vjolentata.
U allura f'dan il-kuntest illi mhux ta' kulħadd, imma ma nistgħux ngħidu li ma jeżistix. F'dan il-kuntest il-figura ta' Marija toħroġ bħala il-mudell tal-mara, il-mara l-kbira, il-mara s-sabiħa. Ma nafx jekk smajniex għadniex attenti għall-Vanġelu tal-lum. Elisabetta tgħidilha żewġ aġġettivi tas-sew sbieħ lil Marija. Tgħidilha żewġ espressjonijiet tas-sew sinifikattivi, mhux waħda imma tnejn, għax it-tnejn huma importanti. Elisabetta lil Marija tgħidilha int imbirka fost in-nisa bħala mara. Imma mbagħad kompli int imbirek ukoll il-frott tal-ġuf tiegħek. U tajjeb li niddistingwu mill-ewwel, tajjeb li nenfasizzaw din id-distinzjoni, din id-differenza illi tagħmel Elisabetta, li tagħmel il-kelma talla dwar Marija. Imbirka inti bħala mara, fik innifsek. Imbirka inti anke jekk m'intix om, imbirka inti anke jekk ma żewwiex, imbirka inti bħala femminejl, bħala mara. Imbirka inti fost in-nisa, tgħidilha Elisabetta. U tkompli Elisabetta. Imma imbirka wkoll il-funzjoni tiegħek. Imbirek ukoll dak li tagħmel, imbirka wkoll il-maternità tiegħek, għax inti jom imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U din id-distinzjoni tajjeb li nżommuha ċara quddiem għajnejna, kemm l-irġiel u kemm in-nisa. Għax jista' jkun li mingħajr ma nindunaw tkun waħda mill-presupposti tal-maskiliżmu, waħda mill-presupposti tas-sopraffazzjoni, tal-prepotenza, tad-dominju tal-maskil fuq il-femminejl. Il-fatt li aħna nippretendu u nistennew biss l-aspett tal-maternità, l-aspett tal-funzjoni, l-aspett tal-utilità tal-mara, bħala mara om, u kważi jekk mhix om, allura mhix mara. U din hija waħda mill-konvinzjonijiet żbaljati li jista' jkun hemm fil-fond tal-konvinzjonijiet tagħna, tal-preġudizzi tagħna, irġiel u nisa, biex ma nirrispettawx lil-mara kif inhi, lil-mara bħala persuna, lil-mara bis-sesswalità tagħha, imma wkoll il-mara bil-personalità sħiħa tagħha. U allura min hi l-mara? Nistgħu ngħidu ħafna affarijiet dwar il-mara. Però nixtieq dalgħodu naqbad tliet punti sempliċi li nifhmuhom il-koll kemm aħna, illi huma mmarkati fil-persuna tal-mara. Illi ma nistgħux ngħidu hija l-kultura, hija s-soċjetà li ġabitna naħsbu li l-mara b'dan il-mod jew b'dak il-mod li ieħor le. Għax dawn it-tliet punti, dawn it-tliet kwalitajiet huma mmarkati saħansitra fil-ġisem tagħha, fil-persuna tal-mara li Alla ħalaq biex tkun ta' kumpanija, dik tfisser il-kelma għajnuna, ta' kumpanija, f'kontrast, imma fl-istess ħin f'relazzjoni mal-maskejl, f'relazzjoni u f'kontrast mal-raġel. Imbagħad dawn it-tliet punti narawhom fl-aqwa tagħhom fil-figura ta' Marija l-imbirka fost in-nisa. Il-persuna tal-mara, anki jekk mhix miż-żewġa, il-persuna tal-mara minna nfisha għandha l-kapaċità li tilqa', għandha l-ispazju fija li tilqa'. Il-mara tilqa' lir-raġel, tilqa' l-imħabba li jagħtuha l-oħrajn. Il-mara tilqa' saħansitra anke fl-istess intimità tar-relazzjoni mar-raġel tagħha. Il-mara hija dik li tilqa'. Imma tilqa' wkoll fl-eventwalità it-nissejl, tilqa' wkoll il-ħajja, tilqa' wkoll il-persuna, tilqa' wkoll il-wilt il-ġdejd. Imma tibqa' tilqa' il-mara. Jista' jkun illi mara li tinsab f'dar, li tinsab familja,
ma tħaddimx il-karatteristika tagħha li tsebbaħ id-dar, li tidħol fid-dettalji tat-tiżjien. Għaliex għax anki dak huwa mod kif tilqa', huwa mod kif tgħin il-persuna u tgħin lill-persuni li jiġu għandha, li jmorru għandha biex iħossuhom tassew milqwejn, tassew aċċettati. U allura din il-karatteristika li tilqa' hi miktuba fil-persuna, fl-istess persuna ta' kull mara. U jekk mara trid verament tilħaq ir-realizzazzjoni tagħha, il-quċċata tagħha bħala persuna umana, ma tistax ma tħaddimx din il-potenzjalità, din il-kapaċità li Alla ta'. Din il-kapaċità mhix biss tal-mara, imma wkoll tar-raġel, biex ma nkunux esklusivi, però hija speċifiċità, hija iktar importanti, iktar qawwija u iktar f'saħħitha fil-mara. U mhix il-kultura, mhix is-soċjetà, mhix l-istorja, mhux il-maskiliżmu li jivvinta u li jagħmel il-mara li fil-fiżiku stess tagħha hi persuna li tilqa lill-oħrajn. Ejjew nduru fuq Marija, il-mara tal-akkoljenza per eċċellenza. Il-mara li tant kellha qalb kbira, li tant kellha wissa fija fil-verġinità tagħha, għax il-verġinità, il-kastità ma kienitx ċajr wisa spazju għal Alla. Tant kellha qalba kbira li saħansitra tilqa' lil dak li ħalaqa, li saħansitra tkun kapaċi tħaddan fija lil dak li jħaddan l-univers, li saħansitra tkun kapaċi li tilqa' fija lil dak li minnu jiddependi kollox, li tiddependi kull minuta tal-istorja. Ara kemm kienet mara tal-akkoljenza. Din il-mara kienet kapaċi tilqa' mhux biss lil bina laħam minn laħama, imma kienet kapaċi tilqa' bħala żewġa, bħala r-raġel tagħha, lil dak li Alla fil-pjan tiegħu poġġiela lil Ġuseppi ma' ġenba ħdejja. U laqetu bid-differenzi kollha li kien hemm bejniethom, anki bin-nuqqas ta' relazzjoni intima ta' bejniethom. Imma Marja ma taqafx hemm. Marja kapaċi tilqa' il-kelma ta' Alla, kapaċi tilqa' lill-anġlu li jkellimha f'isem il-missier f'isem Alla u tagħmel spazju wisa fil-qalb tagħha għall-kelma tiegħu u tħalli lil din il-kelma li laqet b'mod sħiħ mingħajr l-ebda kundizzjoni, b'mod liberu għall-aħħar tħalli lil din il-kelma tibnija u saħansitra tant issir sħiħa fija li jissir l-istess bina Ġesu. X'ma kienitx il-mara tal-akkoljenza? X'mejx din il-mara Marija il-mudell għal kulħadd, b'mod speċjali għal-mara, għan-nisa, il-mara li tilqa'. Imma wkoll miktub fil-fiżiku tal-mara hemm il-kapaċità li tmantli, il-kapaċità li tagħti l-ikel. L-ebda soċjologu jew l-ebda antropologu ma jista' jgħid li din id-divvintata l-istorja, id-divvintata l-kultura, id-divvintata s-soċjetà, għax hija realtà miktuba fl-istess ġisem tal-persuna femminili. U allura u minna nfisha illi l-mara għandha l-kapaċità li tmantni, għandha l-kapaċità li tagħti l-ikel, il-ikel mhux biss materjali, imma l-ikel ukoll spiritwali, l-ikel psikoloġiku, għandha l-kapaċità mhux biss li titma' bil-ħobs, bil-laħam, bil-ħut, imma għandha l-kapaċità li titma' bl-edukazzjoni, bil-formazzjoni, bil-kura, tantu hekk li llum nafu li ħafna persuni li jieħdu l-professjoni tal-kura soċjali, social workers, psychology, tobba, dawk li jaħdmu l-iktar man-nies, fil-parti l-kbira tagħhom huma femminili, fil-parti l-kbira tagħhom huma nisa. Għaliex? Għax tagħmel parti mill-essenza tal-mara, tagħmel parti mid-DNA ta' kull mara li tmantni li titma'. U għalhekk allura l-attenzjoni għall-ikel fid-dar
Għalhekk allura l-attenzjoni għal persuna sħiħa mod fiżiku, imma mhux biss, imma anke b'mod psikoloġiku, mara kapaċi tinduna mill-ewwel li t-tifel tagħha t-tifla tagħha mhumiex sew, għaddejjin minn tbatija, għaddejjin minn inkwiet, ħafna iktar mir-raġel. Mara kapaċi tinduna mill-ewwel meta hemm xi problema, xi diffikultà. Għaliex? Għax għalija importanti li tmantni materjalment, imma tmantni wkoll psikoloġikament u spiritwalment. Ejju nduru fuq Marija, il-kbira fost in-nisa, l-isbaħ mara, l-iktar mara femminili. Kif tmantni Marija? Niftakru kif irrakkonta Salluqa il-ġrajja ta' twelid ta' Ġesu, imorru Betlehem, id-dar tal-ħobs, ara taħsbu li kien kollox b'kombinazzjoni. Imma mhux biss, hemmhekk Betlehem ma jsibux post fejn jistgħu joqogħdu u tispiċċa f'maxtura. Tispiċċa fil-post tal-bejjem, imma fil-post fejn jieklu l-bejjem, fil-post tal-malef, fil-post fejn hemm l-ikel. U jgħidilna Salluqa, weldet lil Ġesu u x'għamlet? Gazwritu fil-faxex u poġġietu f'maxtura bħala ikel. Xi fisser dan kollu? Salluqa kien diġà qiegħed jilmaħ f'dik il-ġrajja dak li qed nagħmlu dalgħodu. Marija li toffrilna lil-bina Ġesu li minn hawn ftit ieħor se jgħidilna ħudu kulu danu ġismi. Araw Marija jekk għejx il-mara li tmantni. Araw jekk Marija għejx il-mara li tatina l-ikel. Imma ma neqfux hawn. Għax kien hemm tiċċfkana tal-Galilija. Marija ma taġ biss ikel il-ħobs, imma tat ukoll l-imbejt bħala xorb. U dawn l-arajjes ma kienx baqalu minn bejt jgħid San Ġwan. U Marija ddur fuq bina Ġesu ma baqalhomx imbejt. U b'dik l-affermazzjoni tagħha, b'dik l-attenzjoni tagħha, il-mara li tmantni, il-mara attenta jekk jonqos xi ħaġa lil xi ħadd. B'din l-attenzjoni tagħha, Marija tkun il-kawża tal-ewwel miraklu ta' Ġesu, tal-ewwel sinjal ta' Ġesu li jagħti l-imbit tal-ferħ, l-imbit tal-bidla mill-liġi, mit-toraħ, mill-Antik Testament għall-imħabba. L-imbejt li lil dawk il-ġarar kbar enormi tal-ġebel nexfejn bla ħajja jimlihom bl-imħabba, jimlihom bl-entużjażmu, jimlihom bl-enerġija ta' Alla, jimlihom bl-imbejt il-ġdejd, jimlihom bil-ferħ. Dini Marija. Xmejx il-mara per eccellenza Marija. Xmejx il-mara l-kbira Marija. Xmejx il-mara s-sabiħa Marija. Imma wkoll u nikkonkludu hemm miktub fil-ġisem tal-mara li tagħti l-ħajja. Il-mara għandha l-kapaċità li tagħti l-ħajja. U tagħti l-ħajja u tieħu ħsieba. U tagħti l-ħajja u tosserva mhux minn barra par-raġel x'inhu jiġri. Ir-raġel jista' biss iħares mill-bogħod. Il-mara le. Il-mara tosserva dak li Alla ikun qiegħed jagħmel ġewwa fija. Il-ħajja li tkun qed tinbet, tikber, tiżviluppa fil-persuna stess tagħha. Il-mara għandha kapaċità fi anfusha li tagħti l-ħajja. Imma din il-kapaċità mhix marbuta biss mat-twelid ta' tarbija. Mhix marbuta biss ma' dawk id-9 xhur li l-mara żżomm fiha t-tarbija, imma marbuta mal-ħajja dejjiema ta' kull persuna. Għax anki jekk l-om tagħna ma dix hawn, anki jekk l-om tagħni mejta, imma aħna ngħadna ngħixu bl-enerġija, bil-qawwa, bil-relazzjoni, bl-imħabba, bl-ispirtu li tatna l-om tagħna. Hija hom li tagħti l-ħajja u li tibqa' tagħti l-ħajja. Imma hemm dettall importanti. L-om tagħti l-ħajja anke akkosta tbatija. Nafu li fil-proċess ta' twelid. Imma fl-istess waqt anke fl-istess fiżiku tal-mara hemm miktub bid-demm l-imħabba il-ħajja bit-tbatija. Il-mara tagħti l-ħajja bit-tbatija. Il-mara tista' tifhem wisq iktar persuna li qed tbati għax jtgħix għad-tbatija. Wisq iktar milli fi maraġel. Il-mara tista' tagħti wisq iktar għajnuna
saħħa u qawwa enerġija li minn għaddej minn dbatija, minn mart, milli kultant nistgħu aħna l-irġiel. Għas-sempliċi raġuni li għandha esperjenza diretta ta' xi fisser tagħti l-ħajja fid-dbatija, tagħti l-ħajja bid-dbatija. U hawnhekk nerġgħu nduru fuq Marija. U nimmaġinawha taħt is-salib ta' Ġesu. Taħt is-salib ta' Ġesu. Propri hemmhekk mhux il-mument li jispiċċa kollox, li jintem kollox, imma l-mument ta' tqala ta' min? Tqala tiegħi, tqala tiegħek, tqala ta' kull wieħed u kull waħda minna. Waqt li Ġesu qiegħed imut qegħdin nittwildu aħna fil-qalb, fil-ġuf, fil-moħħ ta' Marija, fil-moħħ tal-Knisja, fil-qalb tal-Knisja, propju f'dak il-mument tal-Kalvarju. Marija waqt li qed bati qiegħda tagħti l-ħajja lilna bħala Kristjani. Mara għaw u ibnek, ġwandi għaw i ommok. F'dak il-moment kien hemm jien, kien hemm int, kien hemm kull wieħed u kull waħda minna. Allura x'mejx Marija il-mara li tagħti l-ħajja? X'mejx Marija il-mara li anke l-lum lilek il-kull wieħed u kull waħda minna tista' tkompli tagħtina l-ħajja fi Kristu jekk aħna nersqu lejja. Ħaġa tal-għaġeb għax ħafna konverżjonijiet kbar, ħafna stejjer ta' konverżjonijiet kbar jibdew minn relazzjoni mal-Omm, minn relazzjoni ma' Marija. Verament Marija hija l-mara li tagħti l-ħajja anke l-lum lil kull wieħed u lil kull waħda minna. U allura jekk hemm mara li hija l-imbirka fost in-nisa, jekk hemm mara li l-frott ta' ġufa huwa mbierek, hija Marija. Ejjew f'din ix-xibka ta' ħsibijiet ta' ideat, ejjew f'dan it-taħwejt ta' azzjonijiet, ejjew f'dan it-gerfejx ta' identità maskili femminili, inħarsu lejn Marija, nitolbuha lil Marija biex tatina tidħol għalina qudiem bina, ħalli tatina li ma nitfixklux, ħalli tgħinna mod speċjali lis-żgħar tagħna, lis-żgħar tagħna li għadhom jitilgħu li għadhom tilgħin, mingħajr ma nneħħu l-ebda tejb ta' dinjità lil il-mara u lanqas lir-raġel, b'rispett kbir lejn id-differenzi. Il-mara differenti mill-raġel, il-raġel differenti mill-mara, imma bl-istess stima, bl-istess qima, bl-istess importanza, bl-istess valur, għax it-tnejn fl-imkien fil-pjan ta' Alla, it-tnejn fl-imkien huma r-ritratt tiegħu, it-tnejn fl-imkien ir-relazzjoni ta' bejniethom, l-imħabba ta' bejniethom, mhux is-sopraffazzjoni, mhux il-prepotenza. L-imħabba ta' bejniethom hija dik xbija ta' Alla, hija dik li tagħmilna, li tagħmel lil kull raġel u lil kull mara kuntenti fil-maskulinità u fil-femminilità tagħhom. U allura ejjew inbidlu l-abbużi li qegħdin nagħmlu. Ħafna drabi anke permezz tal-ġisem tal-mara fil-pornografija. Ejjew inbidlu l-abbużi li qegħdin nagħmlu bis-sopraffazzjoni, bi-vjolenza psikika jew fiżika fuq il-mara, f'sens kbir ta' akkoljenza, f'sens kbir ta' qadi, f'sens kbir ta' mħabba, għalhekk għandna bżonn lil Ġesu Kristu. Għalxejn il-pulizija jagħmlu iktar xogħolhom, għalxejn il-qrati jagħmlu iktar xogħolhom, għalxejn il-ħabs jaqdi iktar dmiru jekk ma jkunx hemm informazzjoni nisranija vera. Jekk aħna sa meta nkunu għadna żgħar ma nħallux lil Alla jidħol fina permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-Vanġelu. Hekk imbagħad, hekk. Il-ħajja tagħna kollha kemm tkun festa, il-ħajja tagħna kollha kemm tkun stennija għall-ikbar festa, għat-tluħ tagħna fis-sema biex ingawdu lil Marija u lil Ġesu li qegħdin jistennewna.